Nilqakom għal programm ieħor politiku. Llum qegħdin live ġewwa l-istudio. Ġewwa l-istudio miegħi nilqa' lil Mario l-kollega tiegħi u s-sur Robert Kallus. Nirringrazzjak tal-ilqajt l-istedina tagħna. Tgħidilna daqsxejn fuq hekk ftit qabel niddiskutu fuq il-freedom of expression. Mela, jiena nagħmel ħafna affarijiet fil-verità, jiena mużikist, għallim tal-mużika, nikteb il-kotba, social worker. Għandek naqla CV mhux ħażina mela. Però ir-raġuni hija taw li kif ħanaraw dal-aħħar kien hemm issues li tolqot issue li għalija hija importanti ħafna, il-libertà tal-kelma. Dik hija issue li dejjem kienet tal-qalbi ħafna ment li m'għandekx il-libertà tal-kelma fil-verità m'għandek xejn, biex kulħadd jista' jagħmel bik li jrid. Fil-fatt ħanibda bil-ewwel domanda, fis-sens dal-aħħar rajtek titbaqbaq naqra fuq Facebook. Tobi fjara mhux inti biss għax isa illum il-ġurnata tolqot il-ħafna nies min għal ħaġa u min għal oħra fejn tidħol din l-imbirka libertà tal-espressjoni. Inti għalik il-libertà tal-espressjoni. X'qed tfisser eżatt? Jiena li qed tfisser li tista' tgħid u tesprimi ruħek kif trid sakemm ma tinċitax il-vjolenza jew ma teddidx bil-vjolenza. Għalija flok kif qed nagħmlu issa kollox jiġi decided on whim dakkali filgħodu li ħorri tipattilu flaxija u qallu kelma oħra u spiċċaw it-tnejn qorti whatever. Jien nagħmel il-linja għandha tkun il-vjolenza mhux skont il-feelings tiegħek minn ħalih u minn ma ħax għalih. Jekk hemm teddid bil-vjolenza jekk qed ngħidlek ħanet tfalek laġtu. Naħseb hija. Però sakemm m'hemmx vjolenza tagħmel dak li trid. Ovvjament ma jfissirx li tista' tikdeb, però fil-każ li tikdeb fuq xi ħadd dak għandu jkun każ ċivili. Mhux jidħol. Hemm il-liġi tal-libell. Hemm il-liġi tal-libell. Hemmhekk naqta' linja li tkun il-verità, jekk mhux il-verità hemm il-liġi tal-libell u ma tistax tinċita vjolenza. Il-bqija it's straightforward għalija. Mario, inti x'taħseb? Jiena il-każ ukoll għax qed jinqalgħu ħafna. Fil-fatt is-sena l-oħra jiena naħseb li bħala proportion kellna l-iktar każijiet naħseb fid-dinja jekk tara proportion tal-popolazzjoni Maltija ta' nies li ttellgħu il-qorti għax kitbu xi ħaġa daw. U dejjem ma naħsibx jagħmlilna xi unur għax dak kien hemm madwar 400 ruħ. Mhix ċajta għal Malta. Mill-pajjiżi demokratiċi probabbli. Forsi mhux mid-dinja x'hemm pajjiżi fejn qasdet nifes modesta ma mill-pajjiżi demokratiċi probabbli. Inti taqbel ma li qal Robert li Jiena perfettament. ma tinċitax ovvjament vjolenza li. Jien naqbel perfettament ma' Robert u apparti minn hekk inżid biċ oħra. Għal dawn qegħdin jieħdu ċ-ċans. Ħanejtek li jaqbdu imorru għand il-pulizija. Tajjeb imbagħad il-pulizija flok tagħmel kawża libell li inti tħossib l-avukat tiegħek eċetera teqgħodha fil-pulizija u flok ma tħallas il-pulizija talla n-nies il-qorti. Mela allura nilgħab karta jekk tiġini tajba. L-istat jaħdem għalija mela kemm x'nefqa għandu fuq l-istat. Idun naraw għadi tal-ħajs. Hija spiża l-istat, però qar milli l-ispiża innifisha hija li ħafna nies ma jaffordjawx dan il-ħesil. Għandna kemm rajna, pereżempju kien hemm dal-każ ta' żewġ każijiet ta' Rozjan Kutajjar fuq Marka Milleri. Mela da fiċċitu bil-pulizija. U l-pulizija il-qorti rebaħa. Fetħetlu libell għax konti qed jikdeb, però mbagħad waqgħet il-każ. Ġifieri da daħlitu f'dal ħesil kollu. Mhux verità ma kellu tort xejn. Issa, da forsi inserta persuna li kapaċi jiflaħ għaliha. Imma ngħidu persuna qiegħed f'sitwazzjoni finanzjarja mhux komda. Da allura ma jistax jaf xi ħaġa fuq politikant jgħidha. Ekku. Għax jispiċċa libell li ħalliha li mhux ħajitilfu xorta, imma ma jaffordjax forsi jitla dal-ħesil kollu. Ara kulħadd minn ma jaffordjax għandu maġra maħalqu li jibża li jidħol f'dal-ħesil kollu. Għax both ways din. Mela jekk inti telek il-pulizija tittoħroġ l-avukat tiegħek. Tajjeb? Nejli huma. U li joħroġ franka qed jaqda bil-pulizija ħanejdu hekk. U hemm U fil-każ tal-libell palma tgħid inta Rozjan Kutajjar kontra Mark Milleri. L-istess ħaġa da għandha forsi ma jiflaħx finanzjarjament. Tajjeb din tiflaħ, ittallaw. U da ġibu darhom mal-ħajt biex ħadd ieħor ma jitħajjarx jagħmel l-iskop huwa li toħloq il-biża' li ħadd ieħor jgħid aħjar ma ngħid xejn. Eżatt. U di li ma tgħid xejn fil-fatt tifhimni, sirna nisimgħu aħin kollu. In-nies jgħidu
jekk huwa ħabib tiegħek jgħidlek mhux aħjar ma tgħidx għax ħad tispiċċa fit-trabil. Jien niftakar dik kważi għas meta kont żgħir jiena, meta konna l-iskola jien niftakar fil-verità kulħadd jgħajjar il-xulxin kien minnu oħxon ngħidulu oħxon minnu rqiq minn binnuċċali jgħidu lek għaxami u insomma u dal-affarijiet kollha. Fil-trokki kienu jgħidu li Ġax tajba, bimni ma so. U jien dejjem gowler. Però fil-verità tlajna fis-sens mingħajr ħafna problemi eżaġerati, ħafna minna xorta bqajna ħbieb Voldri għadna nintaqgħu sallum niċċajtaw bid-difetti ta' xulxin. Ma taħsibx li dal-ġen, għax jiena li għadha ġen li daħħalna ġofja. L-nies issa tant kemm qed jibżgħu jitkellmu, mela f'nifs għandek dejjem jippromowtjaw li rridu nintegraw ma' xulxin u ħafna mħabba u dal-affarijiet, però jekk bniedem tgħidlu nofs ta' kelma li da ġo moħħu jieħu għalih. Ovvjament taf tispiċċi inti f'balla trabil. Alla ma taħsibx di li tal-integrazzjoni qed taħdem letteralment bil-kontra, għax in-nies letteralment għamlulhom sarima ma' ħalqhom. Iva, biex nagħti eżempju ta' kif it backfires fuq persuni transgender. Jiena ħbib ta' transgender kelli għandi u jibqa' jkolli. Però illum il-ġurnata ment li m'għandix konfidenza mal-persuna, trid toqgħod attent Kif tkellmu? li jekk tgħid kelma żbaljata qabli dak il-persuna nnifsu jew innifisha ma jkollux problema, però jekk sema ħadd ieħor ħali jkun biħaf. Għax insek sirna nagħmlu. Mala, anzi. Jew għalih li ieħor għalik. Jew għalih li ieħor għalik u jtellak il-qorti. Ara x'qed jiġri. Dan nies ħa nispiċċaw niżolawhom. Għax jekk inti bniedem għax tkellmu tista' tirriskja tiġi fl-inkwiet, x'ħajbdew jagħmlu n-nies? Jevitaw. Ġifieri jiena m'għandi ebda problema b'rispett jekk persuna tħoss twilet raġel. Mhux hekk li huwa mara. U U jippreferi li jiena nirreferih bħala mara, jekk m'għandi ebda problema biha. Però li trid tagħmilha bil-fors u li jekk ma tagħmilix qed spiċċa fl-inkwiet, qed toħloq barrier bnejt ħajt hemmhekk. F'liema sens imma ġifieri. Bnejt ħajt bej persuna li mhux transgender u persuna li hu transgender għax issa dan qed jibża kif ħajdirizza. Mhux hekk. Ma tinsiex li aħna kellna l-każ. Da stedinna hawnhekk li Le, mhux hekk le, issa kon ħanaddi aktar daqsxejn iktar tard ukoll għax jew każ minnu. Le, Voldri jien naqbel miegħek perfettament li qed tgħid. Voldri ġejna f'sitwazzjoni li nies li ma tafhom xejn ngħidu ma tafux għax bniedem tafu taf xi kif ħajoħodha. Problema. Fis-sens m'għandekx problema, imma li intqajt ma' persuna li forsi mhix eterosessuali, kważi tittoqgħod tistenna da x'ħajgħidlek kif tissejjaħlu hekk. U fil-verità ħafna nies dawn l-affarijiet idejquhom. Voldri jiena ngħid bħalim nħajqgħod jgħid isma' għajjat li hekk u rrid noqgħod naħseb li jekk alla ħażma ngħidlux hekk. Naqbad u ma nkellmux mill-ewwel. U neveta l-inkwiet kollu. Voldri kif qed tgħid inti naħseb qed noħolqu barrier kbira bejnietna flok nintegraw kif suppost nintegraw u naħseb jekk ħanibqgħu sejrin hekk jien fil-verità iktar ħaj ikun hawn mibeda. Tispiċċa x'inti li bniedem jeħel għal xejn. Din iftakar ukoll kienu ftit snin ilu rridu jagħmlu l-istiker fuq il-bibien tal-ħwienet u r-restaurants gay friendly. Gay friendly qasil. Issa għandek il-pet. Qasi għax normalment il-pet. Eżatt, issa qed tgħid dan għandu bżonn special protection. U to prefer numru ta' gays ma qablux magħha. U bdew jitkellmu għax ħafna gays ma jaqblux ma' dawn l-affarijiet. Nagħmel punt hawnhekk ħafna drabi dawn il-liġijiet jew in-normi ġodda ħanajtek isiru bl-iskuża ta' minoritajiet razzjali, minoritajiet sessuali, eċetera. Però jekk tara daw il-liġi ta' hate speech, l-iktar nies li jużawhom, l-iktar minorità vulnerabbli li jużata hija l-politikanti. Daw l-iktar nies li għandhom power Alla jbierek qed jużaw liġijiet li suppost qegħdin għal-refuġjat li m'għandu ħadd jaqbeż għalih. Fil-verità qatt kien hemm pereżempju kemm ilhom li ħarġu liġijiet razzjali persuna ta' Carnegie Jones Skura li tallat l ġaħat l-qorti, għas jidr li kien hemm wieħed. Kien hemm xi persuna transgender, għas jidr kien hemm forsi każ wieħed għas naf. Kontra, naħseb kien hemm. Qalet xi ħaġa u tallaw għall-qorti. Imma li l-persuna tkun tallata ma tkunx transgender istess, ġi xi ħadd Le, dik graf Robert Voldri, jien ndaħal jiena minn xi xtoħu għalik int. Voldri naħseb l-affarijiet jiena. ċara di. Huma tal-biża'. Issa, fuq il-libertà tal-espressjoni u għaxin daħħalt il-politiċi u nemmen għandek raġun
biex sbieħ. Fil-fatt jien kon ħansaqsikom, hawn double standard ukoll fejn tidħol il-libertà tal-espressjoni u kważi anke l-hate speech. Għax dak ngħid xi ħaġa jiena, vera sirt noqgħod attent kif għax ovvjament tkun qed tagħmel programmi u xi ħaġa kif titkellem, però jekk nagħmilha jiena joħorġu il-medja ħafna mill-ġurnalisti li kważi daw saru qaqqoċċa kollha jaħsbu l-istess u ma tistax toħroġ minnha l-affarijiet. U jaqbżu għal min iridu. U jaqbżu għal min iridu. Dik li jivoldi jekk ngħid xi ħaġa ħażina jiena eżempju naħseb anke intom forsi rajtu. Terry ta' Bormla. Da mhux l-ewwel darba jibdew jgħajruh voltieri li inti raġel u di. Da qatt ma tellaw il-di, ovvjament da jafu x'inhu forsi politikalment u għax ukoll mhux parti mill-kobba ta' dawn l-NGOs. Imma jekk inkun jien nafaddej barra u flok ngħidlek miss ngħidlek ser. Ebqa' ċert li nitellaw l-qorti u jagħmlu xogħbija u dal-affarijiet kollha, taħseb li hawn double standard ukoll il-liġijiet qed jintużaw min għandu l-poter biex jużhom fil-verità. Għalhekk il-linja għandha tkun il-vjolenza, għax hekk ma tkunx il-vjolenza l-linja, kulħadd ħajvinta l-linja tiegħu. U d-deċiżjoni trid jittieħdu on whim. Mhux oġġettivament, jekk ngħidu każ ta' ser. Każ ta' ser oġġettivament. Mela sraq tant ammont, tħallslu d-dar, però mużajx vjolenza, mela ħadeħel tant. Daqalek, daqal 10 darbitar minnhom ma daħat ma semaw, jew daħat ma takas, jew ħadd ma fettillu rapportaħ, ta' ma ntoġbitx. Id-deċiżjoni jittieħdu on whim, ma nemmix li hemm xi aġenda favur xi NGOs jew hekk, jiena nemmen li l-aġendi hija favur il-politiċi. Għax huma timlewhom. Jew il-politiċi jużaw NGO partikolari. Jew il-politiċi jużaw iktar il-minoritajiet, naħseb jistgħu jużaw l-NGOs ukoll, però naħseb iktar jużaw l-minoritajiet innifishom. U jkessuhom li jisment għandek għax tieħu għalik għax in-nies qed jgħidu kontrik biex imbagħad dawk il-liġijiet jużawhom huma. Issa hemm naħseb f'Malta wkoll, però anke f'pajjiżi oħra. Nemmen li fodil kif qed insemmu morna f'estrem totali tal-affarijiet, mela minn banda ngħidu li rridu niġġieldu għall-libertajiet, kulħadd jitkellem, kulħadd għandu dritt hekk, kulħadd għandu hekk, però fiex ħin ikun hawn ċertu nies mis-soċjetà li fl-aħħar mill-aħħar is-soċjetà magħmula minn nies differenti, bidgħat differenti, ir-reliġjonijiet tagħhom differenti, fiex ħin daw saru jitkellmu eżempju jien naf inti jekk inti fil-verità reliġjuż ħafna. Il-gay marriage mhux tollerat fl-ebda reliġjon. Il-daw issa alla jbierek ma rridhomx jitkellmu. Jisu bħala soċjetà għax daw antikwati u anke jgħidulek li qed toħloq mibeda, issa jien ma naħix mibeda jekk jiena ma naqbilx mhux il-każ tiegħi personali għax jienu li jagħmlu li jridu kulħadd. Però bniedem li jgħid li jien isma' skont il-fidi tiegħi. Żwieġ għandu jkun mara u raġel. Xi ħadd ieħor forsi li jitkellem fuq l-immigrazzjoni. Ma naħsibx li hija konsidrata hate speech dik le. Imma mhux issa, imma tittoqgħod attent li tittoqgħod walking on eggshells kif ħadd poġġi kif ħadd poġġi l-kliem foldi li naħseb tgħid illum li jien għalija raġel u raġel mhumiex familja. Il-verità jistgħu daw fuq hate speech. Jekk xi ħadd jindenja ruħu jieħu għalih. U da jien naħseb fil-verità kif qed inti da sakemm jiena jew persuna mhix tinċi tal-ebda vjolenza li minnu koppja gay għandek tagħmilhom xi ħaġa xi huma gay. Ovvjament. Ma naħsibx naħseb għandhom dritt daw in-nies jibqgħu jitkellmu għax dejjed nara qed tidħol issa fuq ir-reliġjon, fuq l-immigrazzjoni, fuq l-ideat kif jiżviluppaw forsi tfal u hekk. Naħseb we went too far issa li donnu ħadd ma jista' jitkellem laqas fuq kważi reliġjon, issa jien kif taf jien m'iniex reliġjuż, foldi jiena għalija mhux ħadd tagħmel li differenza personali, però jiena ngħid jiena. Min jemmel kien biex xi ħadd ma ħallex jitkellem għax hu jemmen sa ċertu punt anke jemmen li d-dinja hija kwadra mhux biċċa tiegħu flok tonda. Malta ma naħsibx li din issue għalmenu s'issa, però sitt ħaġa li nara tal-biża ma nix insegwi daqshekk l-Ewropa iktar Malta, però id-Danimarka ħarġet liġi li ma nistax taħraq il-Koran. Issa, għalija dik hija liġi tal-biża. Għaliex għax qed issir l-ewwel nett ma fija bda mertu li taħraq ktieb, jista' jkun li ma nistax nifhem xi skop fija taħraq ktieb. Però
speċifikaw fuq il-Koran u mhux il-Bibja jew Ekku. kwalunkwe ktieb għax meta jinħaraq il-Koran ikun hemm min jabgħat ikisser ifarrak u joqtol whatever. Allura daw biex nikkuntenthom ħan nagħmel liġi li inti ma tistax tagħmelha. Kif għedlek għalija ħaġa stupida li taħraq il-Koran, però qed iċċedi għal nies li jridu jieħdu dak li jridu bil-vjolenza. Oħloq diskriminazzjoni. Għax vodren bat il-Bibja tista' taħraq. Mbagħad ma rajt ħajlu l-Kristjani bdew ikissru jfarku jekk taħraq il-Bibja. Għax is-sek tiġi biex noħodien inkissru barrak. Għax dak il-messaġġ kisseru barrak fuq dak li trid. Eżatt. Imma fuq di biċċa xogħol li qed inti tal-gejs u mhux gejs, speċi il-medja għalkemm inti għandek forsi hemmhekk il-freedom of expression vera, però l-medja tattakkak. Jekk inti pereżempju jinnaf kellna grupp partikolari, jinnaf ħareġ xi ħaġa, dan u mbagħad il-medja ddura liha. Ngħidu hekk fil-maġġoranza tal-medja. Hija tal-medja. Ġifieri ma xorta ħadd benġlek. Tifhem xorta għandek. Però freedom of speech jistgħu jieħdu ilek żewġ gruppi ta' nies biss. Jew il-gvern tru l-istituzzjonijiet, il-pulizija, jew kriminali. Billi beżżawk u billi isawtuk. Ġifieri fil-verità il-medja ma tistax toħodlok il-libertà tal-kelma. Imma tista' tirrestrinġik. Tattakkak. Imma ma tistax toħodilek. Imma hija ferra tattakkak li kinti ċittadin komuni pereżempju u ma tmattik xi ċans li inti titkellem ħandik eżempju. Eżempju li ġara veru da u ħansemmi l-ismijiet. Liam Carter, jekk iridu mbagħad anke jekk ikun iridu il-reply. Il-reply, mala jkollu rajt reply, ovvjament. Dana, fi żmien il-Covid, tajjeb. Malta. Fi żmien il-Covid. Fuq TVM. Eżatt, fuq TVM. Liam Carter għamel program da u stieden fuq il-Covid, insomma, u l-vaċċin u mhux vaċċin, u stieden xi żewġ professuri del-liju. U mbagħad kontri jom jisu biex jagħmel speċi daqsxejn bilanċ. Stieden lil-gord il-pastor Banxie. Għalli mux tabib, U jħad jitkellem fuq il-marka tal-bima. Kiju kienem xie reġjus jħor, tibima, li ħaj jitkellmu fuq xi ħaġa reġjuża, u l-oħra jitkellmu fuq ix-xjenza. Dawn għadu attenti it-tim tal-Liam Carter li marru jiġbdu qabel il-protesta tas-7 ta' Awwissu tal-2021. Tajjeb, marru jiġbdu għadu jġibu il-manxja fil-nies, jisu biex jġibu din il-protesta li ġiet organizzata, ħafna xi tgħid fuq, imma ġifieri li ġiet organizzata jisu minn dal-grupp. U mbagħad ġibu lilu għall-programm li l-viċċa qed diġà qed tinħadem minn qabel, u mbagħad niftakar jien illi provajna nieħdu id-dritt tar-risposta għax jiena kont attivist. Soler kien bat u kol, Dr. Soler kien bat lu speċi xiġifiri, speċi da, u għajna għat maħadna dritta risposta, ġifiri il-medja tista' tuża l-odda taħħa. U medja ta' tal-gvern. Tal-gvern, xandir Marta. Ġifiri il-medja tista' jieħu rajdu għek l-odda taħħa. Biex li l-ek titfek ġadden, rajdu għek, għall-ombra, bil-Taljani, u minn dawk kien hemm ħafna fil-żmien il-Covid, li per eżempju jinnna fil-medja kollha tgħid ma x'aħna morna nipprotestaw, id-dritt tal-protesta huwa sakrosant, suppost f'demokrazija, imma għax għal-fatt li morna nipprotestaw, tajjeb, ħarġu l-medja. Dawn għamlu protesta mingħajr permess, li protesta m'għandek bżonn l-ebda permess. Jkun m'għandek bżonn tafża l-pulizija, mhux permess tafża l-pulizija. Apparti minn hekk, il-medja ġiebet kważi kollha l-medja, niftakar anke l-gwida u kien hemm diversi medja oħra. Għandhom il-body cams, il-pulizija, tajjeb u ħajresqu il-min kien hemm qed jipprotesta. Ġifieri ara kemm il-medja għandha saħħa kontra tiegħek akkas ieħor. Azzok Pardi, ismu palista. Tartik Edru Azzok Pardi. Tajjeb iġib assis fil-programm tiegħu da, tajjeb il-Fader Joe, Borċ, tajjeb u da speċi ġib l-argument illi minn maħġu l-vaċċin huwa perikolus għax jista' jxerred. Il-Papa l-istess. Batlu jien l-Andru għetlu da għetlu speċi memx kontra-argument, speċi xejn, il-kasta xejn. Da, jiri. Pero jina għamek namma distinzjoni bej medja tal-Istat li dik qed iħallsu aħna qed niffinanzjaw aħna u suppost għandha obbligu li tirrappreżentali u medja privata.
Fuq media tal-istat iva da tip ta' manipolazzjoni għalija mhux aċċettabbli. Mhix ċert pereżempju meta kienet għamet dik il-kjas ta' Felicien Brinkat. Dik fuq media tal-istat kienet. L-istat. Mela. Popoli. Le, hemmhekk kien hemm saret sitwazzjoni vera keressa jiena il-ħmerijiet li temmen fihom Felicien Brinkat daħquni. Però rajt ħaġa vera moqżiża tiġri. Mela dan il-preżentatur beda letteralment isaqsija mistoqsija u jitfala kważi l-klim bħalqa. U ġabha f'sitwazzjoni fejn jew tikdeb, jew tgħid dak li vera taħseb u tirriska li tkun qed tikser il-liġi. Jiena għalkemm ma naqbilx magħha nammera. Għax jiena jdejjaqni bniedem giddieb. Alla valja ma naqbilx magħha, imma almenu kienet onesta u dak li vera taħseb għalkemm se taġabha fl-inkwiet qalitu. U dik nammeraħħa fuqha. Biex nsammu di tal-manipolazzjoni tal-mija, fil-fatt dal-kas li għajjem tenti li kien ħafna interessanti u donnu issa medda xej. Di għalet li fl-axħar mill-axħar hemm fil-bibja, issa taqbel mal-bibja u li dik deċiżjoni privata tal-individu, ent da jemnu daw li mill-bidu ta' dnub batejna l-konsegwenzi l-bniedem sal-lum, inkluż il-mart kollu li jaw u daw l-affarijiet kollha. Mela dik kienet attikuwa tal-bibja. Bl-ebda mod għax fil-fat wara. Inftijamet ħażin. U beda jitfala l-klim bħalqa, u beda jida jgħida trida tgħid ħaġa li jakera. Għalet ċarutont, għalet ovvja l-speċi, jena mux waħħal fil-ġenituri li għandhom it-tfal b'dizabilta li ġew b'dizabilta, imma il-punt taħħu li mid-dnub li kien sar tal-bniedem baqgħu jiġru dal-affarijiet kollha. Issa di, għax fil-verità nitkellmu ħafna fuq is-saħħa mentali wkoll. Aħna hawnhekk f'dal-pajjiż, di li kieku ma temminx fli temmen b'mod tista' tgħid estrem, di kienet mur tagħmel xi suċidju. Għax di irredikolawha ma' Malta kollha. Volderi da walla jbierek fej jaqbillhom biss. Wakka kien min edded bil-arresti u. Xekk, fl-aħħar mill-aħħar. I mean. Qabes linja, u xekk tajjara għandek dritt tajjara. Le, u da. Billi tajjara l-għu stupida. Kienu għajruwa. Ħaġa oħra li ma famux li ħafna nis donna ħarbitilhom. Mela, fil-verità Felicien Brinkat għad-diżabilità kienet qed twaħħal f'Adam u Eva. Żgur, mela, mhux qalet xi mibeda, il-mibeda lejn Adam u Eva kienet. Issa di. Allura persuna li jemnu fir-reinkarnazzjoni li jekk inti għandek diżabilità tortija għax inti fil-ħajja l-oħra għax tħajja ħażina, daw ma jistgħux jiftu ħalhom qatt. U da l-punt għajjem tenti għax minn għalija l-Hindu jemnu fil-reinkarnazzjoni. Naħseb ukoll. Issa illum il-ġurnata ġoda l-pajjiż nafu kemm hawn nies li ġej minn pajjiżi fejn il-Hindu hija r-reliġjon tagħhom. Issa daw terġa' jemnu jekk rridu morru għall-estrem għar milli qalet Felicien. Volderi it-tort huwa tiegħek letteralment. B'diżabilità ġod id-dinja reliġjon it-tort huwa tiegħek. Issa daw in-nies li kielu l-Felicien u liħin kollu jridu jiklu l-kulħadd kull ma jaqbilx magħhom. Dawet jipproponu allura f'dal pajjiż li eżempju l-Hindu isir illegali. Jena. Mhux teknikament li l-Hindu jsir illegali, ma li bniedem Hindu ma jistax jesprimi ruħu u jgħid li jisma' jiena nemmen. Alla fil-verità m'hawnx. Jiena nemmen li jekk inti għamiltek f'ħajja oħra u għatorti jekk ma jistax jgħidha. Żgur, allora ovvjament qed tirrestrinġilu l-libertà tal-espressjoni tiegħu. Però jiena mbagħad nħalli n-nies li jgħidu tagħhom, ġifieri n-nies li jaqlawla fil-Felicien. Żgur, ma dik hija parti mill-libertà tal-espressjoni. Il-linja hija meta teddet bil-pulizija u bil-qrab. Għax jekk jaqlawlek jiena wara l-programm jaf kemm ħajaqlaw. Dik il-ħażin li kien daqshekk. Imma dakem ċaħtu ma ħajġib lek il-pulizija, mbagħad hemmhekk isna l-linjaw. Eżatt. Ġifieri il-ħsara naħseb qed naqblu kienet illi Felicien mhux għax tkellmet kif tkellmet li jiena għalija ma kien hemm xi ħażin jiena xi fimta xi qed tgħid u kien min irid jifhimha fihma, imma fis-sens għax kien hemm min ħareġ irid jarresta, irid iresħa l-qorti, eċetera, eċetera. U mhux għax in-nies tkellmu u qalu ma jaqblux lanqas. Dawk il-parti ta' nies li jarrestawha tal-ewwel qorti. Jiena dik, jiena sakemm in-nies ma jaqblux hekk huwa sabiħ. Hija parti mill-wok din. Ifimni. Cancel culture x'inhi? Cancel culture. Woke hija grupp speċifiku ta' nies, però cancel culture ħamilna kulħadd.
Tifhem rispett imbagħad kulħadd beda Għax jitħajjar. l-estremi donnom. Imbagħad kulħadd beda jitħajjar. Ġifieri li dak li ma jogħġbokx nagħlaqlek għalqek billi nbeżħaq. Tinstab kullum kien donna l-kaxer kaxer. Jiena Kull fazzjoni. Jiena għadu kien hemm każ issa. Il-fatt issa stess ħan iċċensura li l-nifsi u ċertu kelma mhux ħan uża, imma għadu kemm kien hemm każ li Manuel Delija uża kelma ma tantx sabiħa fuq Franco De Bono. Franco De Bono qed jgħiddu li jista' jeżgħat 18 xahar ħabs u għax jiena sempliċiment qed li Manuel Delija għandu l-dritt tal-libertà tal-kelma u waqt li qed nispjega użajt dik il-kelma li ma tistax tintuża, qed jeddet li wkoll nista' 18 xahar ħabs. Ġifieri kull ma miktib post fuq il-Facebook qed ngħid dal-bniedem għandu dritt jgħidlek. U qed nirriskja 18 xahar ħabs. I mean, ġennu. Ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens. Mela, issa bħala fis-sistema edukattiva x'da fl-aħħar mill-aħħar mill-edukazzjoni meta nkunu żgħar mid-dar sal-università. L-edukazzjoni hija parti essenzjali minn x'soċjetà ħanibnu l-qudiem u li bdejna. Taħseb li wasal iż-żmien li fis-sistema edukattiva ikollna jibda minn età żgħira li verament nittolleraw il-xulxin xi ngħidu u mhux jiġi l-istat jgħidlek isma' hekk u hekk ta' tajjeb kif qed jiġri f'kollox prattikament. U nitgħallmu nerġgħu nibdew niddiskutu u nirrispettaw il-xulxin fejn ma naqblux. Għax jien għalija kif qed tgħid inti. Jien ma nistax ngħid li inti qed tirrispettani jekk ngħid nofs ta' kelma tgħid isma' ħammur lassa ħanirrapporta dak rispettu l-aħħar mill-aħħar. Voldri taħseb li l-edukazzjoni għandha tilab rol importanti. Jien naħseb waħda mill-affarijiet li hija neqsa l-edukazzjoni hija li meta konna tfal ħadd mallimna d-drittijiet tagħna. Ġifieri ħafna nies jekk tgħidilhom libertà tal-kelma jibdew jiġu b'affarijiet on whim tfisser dik tfisser imma tisma' kliem jgħidulek dik il-kelma wisq kera. Imma libertà tal-kelma l-kliem ikraħ qiegħda. Klim sabiħ anka għan Nord Korea tista' tgħidu jekk rid noqgħod infaħħar il Dong Dong għaw. Nista' mmur Nord Korea nfaħħru kemm irrid. Il-libertà tal-kelma għall-kliem ikraħ qiegħda għal affarijiet li ma jintoġbux. Ġifieri jekk nqogħdu ngħidu dik il-kelma kera wisq, dik all right tgħaddi, dik ma tgħaddix. Il-vjolenza u daqshekk. Fuq il-każ li semmejt qabel ukoll naqa' fuq dik il-kelma li uża Manuel Delija li ma kienx sabiħa, però again nerġgħu mmorru għad-double standards. Għax daw eżempju daw it-tip ta' nies, ħalli jużawhom huma fuq ħadd ieħor imma mbagħad huma Le. Jekk jien eżempju ngħid dik il-kelma fuq xi ħadd minnhom. Le, ma Manuel Delija qatt ma tella l-ħadd il-qorti għax uża kliem koroħ. Meta kien hemm każi li tellaw nies il-qorti kien teddid blaċtu bil-forka. Violenza, mekki tal-linja, naħseb li qatt tella ħadd Manuel Delija. Naħseb għandu Għax xi ħadd tajru għajru ħafna. Jajruk, jekk ħadorox fil-pubbliku ħajruk, lilna Għallanzi, biex kemm jajru il-Manuel Delija fil-verità, għalla għarriżibintu xil-kulħadd. Lek, ħadd jajru, l-eżempju normal l-ewwel jajru. Il-politika. L-Prezzant tajru niftakar fil-98. Pero fi żmien għal-Prezzant stajt Prim Ministru titnek biħax bil-parrokka. Eżatt. Allum tikdem il-xienek. Sama niftakru li kien Prim Ministru għajru ma tumbak najru. U kien finċal qorti ma. Mela, issa semmejna daqsxejn ukoll fuq hawnhekk ir-reliġjon. Naqblu jew le ħafna nies għandhom xi forma ta' reliġjon f'ħajthom segwux to the book jew da ħaġa oħra. Huwa fatt li kemm Malta eżempju u fl-Ewropa daħlu ħafna nies li huma Musulmani. Issa hemm numru ta' nies li jgħidulek l-Iżlam mhux tajjeb għall-Ewropa għax ma jemmnux fil-libertà li nemmnu aħna. Però biex nillaċċa mal-punt li semmejt qabel inti. Fil-verità, il-liġijiet l-ispeċi li ma tistax titkellem u hekk mhux l-Ewropej qed jagħmluhom. Għax nakkużaw jisna l-Musulmani vera. Le, jiena nakkuża l-politiċi mhux il-Musulmani. Mbagħad il-politiċi jagħmlu ta' rasu. Fil-verità, fil-verità jekk toqgħod qis the common person kemm Musulman u kemm mhux Musulman, in-nies bejniethom jużaw kliem ħorox jitajru tiġri l-ħin kollu.
ġodda, sens per anka liġi qiegħda b'jekk tuża materjal elettroniku. Anka fuq materjal elettroniku n-nies li kollu jargumentaw ġieli dak taqbiżlu jibgħatu jieħdu whatever. Ħlief il-politiċi rari tara n-nies itellgħu il-xulxin il-qorti. Rarismu, jdomlu fil-parlament. Kollok tara kull konversazzjoni għaddej fuq il-Facebook, żgur ħassib ruxmata kull jum, kull sija nis joffendu l-xulxin, xie ximkien jew ieħor, ma jitellgħu xi xulxin il-qorti. Issa il-Musulmani fil-parlament tista' tgħid li trid. Il-Musulmani ma naf li qas kienaw kas Malta. Żgur mhux L-Musulman fuq ħaddieħor jitkellem fisimhom jisu donnu. Però bad fil-Kastat Danimarka mbagħad għandek l-estremismu Iżlamiku li hemm kif qedlek jista' jieħodlok il-libertà jew il-gvern jew kriminal. Issa minn qed ikisseru jfarrak u joqtlu dak huwa l-kriminal imbagħad dak qed jieħodlok il-libertà xorta. Imma jisu l-estremi. Ħadilek hemm mal-gvern ukoll fid-Danimarka għax. Ingħaqdu. Imma jisu l-estremi dejjem tiġri illi dejjem ma jħallulekx l-libertà tal-espressjoni taħdem, dejjem hekk jiġri. Dik trejt tal-estremizmu. Trejt tal-estremizmu, ġifieri issa. U l-estremizmu. Ġifieri risqin l-estremizmu, x'aħna x'inhu jiġri? Jew naħseb wasalna. Jew qegħdin hemm. Jiena naħseb qegħdin f'tivell ta' estremizmu. Però mhuwiex estremizmu li nafu bih. Eżatt. Tipo estremizmu tal-lemin jew tax-xelluk jew tal-Iżlam jew ta' qegħdin f'estremizmu li pratikament il-politiku għandu il-libertà li għamel li jrid anke jagħlaq ħalqek. Dil-cancel culture. Il-cancel culture però fil-każ ta' Malta, fil-Amerika forsi timmanifesta mod differenti. Fil-każ ta' Malta naħseb il-politiċi qed japprofittaw minnha l-ħin kollu għax kif edna la Musulmani, la nis transgender, la nis suwed, għas naħseb li hemm każ wieħed il-qorti għax ħadu għalihom huma. Għazlem xie politikanti kun, jew xie qrib tal-politika. Kifet inti jużaw lilhom. Jew xie NGO it-talla xi ħadd li għal kontra ma tru il-politika. Politika. Ma jkunx bnem iswed u nnifsu. Issa hemm nerġgħu morru daqsxejn ukoll fuq il-lokal. Ftit ilu inqala dal-imbirekkas tal-Artikej u l-professur Andrew Azzopardi fejn kellu mistiedna xi ħadd mill-Broadcasting Authority. Daw kienu qed jiddiskutu li meta jkun hawn elezzjoni tipo jkun hawn linji gwida biex kulħadd ikollu ċans jitkellem bħala partiti. Da il-professor Azzopardi qal li il-normal l-ewwel da ma jistidnu qatt għasek jiġi barra u jħalli hemm barra jistenna għax mhux ħajdaħlu fl-istudju tiegħu. Daw mid-diera tal-partit ta' normal l-ewwel riedu right of reply u the right of reply kif xtaqu huma laqqas bistaw jelhom Artikej. Dal-weekend ukoll ma nafx jiġri forsi l-ġimgħa d-dieħla l-istess kien hemm fuq it-Times xi ħadd tkellem kontra normal l-ewwel daw reġgħu bagħtu right of reply u reġgħu ma ġabuhomx. Inti bħala bniedem li temmen fil-freedom of speech, taħseb li eżempju aħna hawnhekk illum qegħdin hawnhekk għandna dritt naqbdu ngħiru l xi ħadd u ngħidulu intek hekk u hekk u lilek mhux ħanistednuk insemmuh u mbagħad laqqas ittieħ ir-right of reply. Mela, hemm żewġ issues hawnhekk. L-ewwel nett li nemmen fid-dritt fundamentali ta' Andrew Azzopardi li jekk ma jridx jistiden il-norm mill-ewwel ma jistidnux. Għax dan stazzjon privat. Ġifieri assolutament ma naqbix ma daw il-linji gwida li iġġalek tistieden il xi ħadd li ma tridx. Għax fi żmien elezzjoni imma jekk inti ġifieri fi żmien elezzjoni jista' mmur jiena fuq is-Super One u nsaqsi ta' min hija grant. Taħseb ħajħalluni? Ngħidu noħroġ għall-elezzjoni. Imma mhux ħażin ukoll. Is-Super One qed jagħmel. Lele maġġu il-Broadcasting Authority qed timxi xi rid ngħid ġifieri vera timxi jekk ma' kulħadd. Mela hija għandhom il-multi, u waħluhom il-multi kienu netto Super One volderi biex. Jiena assolutament ma naqbilx li l-Broadcasting Authority għandha ġalek testieden il xi ħadd. Dment li mhux l-istazzjon tal-Istat. Dak tal-Istat jirrappreżenta kulħadd. Però jekk inti privat għandu l-Azzopardi għandu kull dritt ma jistidnux. Issa, fuq tar-right to reply ħaġa oħra, iva, jekk jiena semmejt ismi, jiena għandi nittefendu ruħek fuq il-medium tiegħek. Jiena m'għandix dritt nistieden ruħi bidejja u niġi fuq il-medium tiegħi, però jekk semmejt li, jekk ħammix li ismi, u jiena rrid niddefendi ruħi le dik għandek naqbel li għandu tkun dritt fundamentali right of reply. Jiena hawnhekk għandi l-punti, mhux qed naqbel għal kollox ma Kallus, però għalkemm xorta qed nifhem il-punt li qed iġib,
mhux qed naqbel għall-fatt illi inti bħala radio bħala xandir fuq ir-radio hemm kellha fuq xandir fuq it-television mhux fuq social media, għax social media u television huma żewġ affarijiet differenti. Aħna hawnhekk nistgħu jiena ngħid jiena n-norma l-ewwel għalek mhux ħandaħlu laqqas kien trabat marrutta barra. Għaliex aħna ma naqgħux taħt il-liġi tal-Broadcasting Authority bħala social media. Le, stana jiena li qed ngħid li jmur kontra l-libertà tal-kelma huwa l-fatt li l-Broadcasting Authority għandha d-awtorità. Imma jafu bir-regoli, ġifieri r-radios u televiżjoni jafu li hemm daw sensija ta' regoli. Li anke vantaġġi li tkun taħt il-Broadcasting Authority. Dik ma nafx. Ġifieri imma issa daw jafu bihom ir-regolamenti, ġifieri hemm il-regolamenti li tkun imparzjali, waħda minnhom, tajjeb u d-dritt ovvjament tar-risposta. Imma li tkun imparzjali, b'eżempju li Super One imparzjali, il-net imparzjali, mhumiex imparzjali, imma daw qed iġibuha. Li jibbilanċjaw il-xulxin. Qed jibbilanċjaw il-xulxin. Ma dik kommedja. Right. Żgur li kommedja. All right, sorry, ma l-Arnold Castola minn qed jibbilanċjaw. Żgur. Infatti huma fuq x-xandi nazzjonali jagħtu spazji lil kulħadd biex jitkellem. Fin-nazzjonali, ma fil-privati. Issa, li ġara tendru għazzopardi, kien jafdaw ir-regoli. Għalek għal-multa, ħammurru għal-multa. Kien jafdaw ir-regoli. Tajjeb, normal l-ewwel talab, jew mhux normal l-ewwel, insomma l-Imperium Ewropa talbu għal-risposta, għad-dritt tar-risposta. Id-dritt tar-risposta, skont l-informazzjoni li għandi, għadej, id-dritt tar-risposta li jidu jagħmlu huma, ġifieri l-Imperium Ewropa, skont kif ixtiequ huma, l-artikej min-naħa tiegħu marriċ li tkun id-dettata mill-Imperium Ewropa li joħroġaw skont mill-informazzjoni li għandi, għax tedlu bi corrected, kiridu jgħidu tagħhom, mhux problema, u l-artikel ma ċettax. Umbagħad minn hemm ħareġ illi ikkwotaw dil-parti fil-liġi u ħarġu ċitazzjoni kontra artikej. Issa ċitazzjoni laqqas kienet ta' 7,000 kemm qalu, għax kien hemm ġa oħra ċitazzjoni oħra stand-by speċi ħaf evolvjaw jilu sa' sospiża għal xi sena għax hemm kienet, imma jekk tiksera ħadd iħerdik u l-ġdida mbagħad u dak li ġara ġida ma xax weħel it-total kollu. Jiena ma nafx li kemm weħel ħabba n-nuqqas ta' right of reply u kemm weħel ħabba l-fatt li qalli ma rridx jistiednu. Jiena onestament. Però fuq il-fatt li ma rridx jistiednu, dik għalija huwa dritt fundamentali ta' Andrew Azzopardi. Tedru Azzopardi iva, imma bħal-artikej le. Le, stana, huma li kutaħu iskont kif naf jiena li kutaħu id-dritt ta' risposta. Ma kien jagħmlu xejn. Eżatti. Għax huma li riedu. Issa jiena formajt ruħi jessew. Suppost hekk. Aħna minn hawnhekk ukoll hemm għax aħna nemmnu verament fil-freedom of speech u d-demokrazija għalkemm ġieli jgħiruna mod ieħor. Ovvjament daw għandhom dritt jagħmlu right of reply li semmejna l-każijiet hawnhekk anke jiġu hawnhekk iridu. Mhux hekk bil-alkoll il-każijiet tagħhom vodri. Jiena li jinkwitani però. Aħna sidinna l-normal l-ewwel kemm da pereżempju. Imma għażel ma jiġi. Però il-ġurnalist ma nafxux l-IGM, però għadda tal-ġurnalisti għamlet punt vera validu fejn tkun normal l-ewwel. Inti qed tirriskja li taqlaq jekk ma tistidnux. U jekk tistidnu qed tirriskja li jekk hate speech u taqlaq għal il-ħin. Ma taqlaqx jekk taqlaqha hate speech. Jidher li kien hemm. Imma qatt ma kien hemm. Minti jekk ikun recorded program. Kull ma kien hemm naħseb. I mean toqgħod attent li toħroġ l-affarijiet li jekk ma dijed tikser il-liġi. Ma toħroġiex issa kumbatt immanipula l-affarijiet kif qedna qabel biex tagħmel hit. Ħafna minnhom dak huwa it-tir tagħhom naħseb imbagħad storja oħra jien li inkwitani però fuq dal-punt. Imma jista' stanna xejn jista' Azzopardi jista' Andrew Azzopardi jekk irid il-programm tiegħu neħħi minn fuq ir-radio u jagħmlu pereżempju fuq social media. Ma jekk neħħejtu minn fuq ir-radio ħabba awtorità dik mhix free speech. Imma jafu mir-regolamenti tal-awtorità. Jien ma naqbix mal-konċett ta' regolamenti. Mela allura neħħu regolamenti. Dat tip ta' regolamenti li allura neħħu l-argumenti tal-imparzjalità. Eżatt. Unħallu. Bejmen regolamenti tal-imparzjalità għandek il-Super One qed ngħidu jibbilanċaw. 100%. Mhux ovvja li tneħħihom. Mela allura rridu jneħħu regolamenti kollha tal-imparzjalità jiġifieri. U l-imparzjalità għal-mejda kull imparzjalità tkun fuq ix-xandi. Però tal-istati. Però jiena qed nifhem il-punt ta' Robert li qed jgħid li speċi jisma' instazzjon privat għandi dritt nagħmel li rrid, però jien imbagħad li ma naqbix. U din arawha ħafna mbagħad eżempju jgħidlek fl-aħħar tiftaħ artiklu online
ta' xi gazzetta jew xi ħaġa u jgħidlek donate for free press and independent media. Mhux hekk? Kif inti independent media kien xi ħadd qed sfaċċatament trid tiċċensura. Le, independenti, ma biex inti indipendenti mill-opinjoni tiegħek stess. Indipendenti ġifieri li m'intix immexxi minn gvern jew qed taħdem għal xi awtorità. Ma biex int m'għandekx l-opinjoni tiegħek. Indipendenti jekk tisser. Mhix ċensura, jekk immaġina intom. ċebbilt il-Mario ngħidu smarit niġi fil-programm tiegħek. Jgħidli ma rridikx. Dik mhix ċensura. Dik mhix ċensura. Ikkun qed niċċensurak jien. Le, ma tkunx qed tiċċensurani. Tkun qed tiċċensurani xi ħadd. Jekk jiġi fuqek jgħidlek il-Robert ma tistax tistiednu. Amma ma jistax Mario mbagħad jgħid jiena ġradi sewa. Għax nemmen. Ma tkun qed jikdeb fuq. Imma mhix ċensura, le, fuq il-platform daqshekk qed tgħid. Jekk jiena xi ħadd ġiġi li ġrat, fuq il-website tiegħi ħalli li kumment li mhux kostruttiv assolutament. Jekk xi ħadd jgħid jisma' hemmhekk qiegħed żbaljat dak mela le, hemmhekk xi ħadd jgħid li dan barazz qed tiktebgħu ma nippubblikaħħulux. Għaliex għandi nippubblikaħħulu. Mela da entitled għall-platform tiegħi. Jiena ħallihom. Le ma ħallihom, I mean dak tiegħi, dak. Imma deċiżjoni tiegħek. Hija deċiżjoni tiegħi. Jiena ma naħħihomlhomx. Ma jkunux xi dawwa. Dawk ovvjament. Jew kellha jkun hemm xi allegazzjoni u xi ħadd. Mhix dejjem nittalhom da ġifieri għax fuq TikTok speċjalment. Fimni għax jitlu għal ma tkun taf. Imma jekk nara xi teddid u hekk dak ninneħħiha. Diki. Però wkoll ma naqbilx magħha li trid nkollu walking on eggshells. Però din hemm oħra. Daħallilek kumment u tista' dik eżatt. Għax ejja ngħidu. Dik kont ma niflax. Għamilt ġimgħa ma tħallx fl-internet. Ma nafx ħallew l-kumment. Jara nista' niġi fl-inkwiet. Dik ħażin. Għandhom kien hemm il-każ ta' Roberta Aquilina. Għal xi ħadd fuq il-page tiegħu. Eżatt. U bdew iridu jesqu lilu. Jiena nemmen li trassaq dak li kitibha semaj. Semaj, eżatt. Għaldri għall-ħares issa kull fuq dak il-każ partikolari, dak ix-xaħat li kitibha kiteb kummenti fuq Joseph Muscat li fihom direttament jew indirettament il-violenza hemm mhux l-ewwel darba. Hemm wif ta' violenza. Tifhem ġifieri jiena naqbel sa fejn għandek il-violenza li anke tħintja ukoll mbagħad hemmhekk qed tiġi grey area. Le mhux hekk. Issa intom it-tnejn dilettanti tal-mużika, tikdbu l-mużika. Ovvjament artisti Maltin fil-verità. Issa ftit ilu kien hawn l-X Factor. Ovvjament illum saru jieħdu sem ġofja numru ta' barranin ukoll bħalma ġieli jkun hemm Maltin jieħdu sem barra minn Malta. U da apparentament jien ma nsegwix Voldri ma noqgħodx nisma'. Ma tantx segwejt qasin hekk. Però jidher li kien hemm tfajla Filippina u di skont ħafna nies kellha leħen eċċellenti. U għagħin bħassoltu bdew jgħidu li di ma vvotawlix ħabba razziżmu hekk. Taħsbu però li fil-verità dan huwa razziżmu u għax Malti jagħti televoting il-Malti. Alla fejn ħanibqgħu dik għax aħna jenna fin-nies fil-Eurovision kulħadd jibki għaw Malta għax in-neighbors dejjem jinfutaw il-xulxin. Allura speċi jien fuq dik smajt li kien hemm xi Facebook group idur biex jgħidu li biex ma jivvutawlix. Dik apparti l-artizmu ma tmur kontra l-ispiritu tal-kompetizzjoni, għax inti tivvota, jien nivvota għal minn jekk ma interessawniex daw. Ma jekk nivvota għal-minn nara l-aħjar, mhux jekk hux Malti jew Filippin. Però ifhem bħala mużiċi personalment daw il-competitions assolutament ma jappellawx għalija. Raġuni għali il-mużika qegħdem biex inti tesprimi emozzjoni u tikkonnektja ma' min qed jisimak, mhux biex tirbaħ competition. Meta tikteb diska, meta tkanta biex tirbaħ competition, mhux qed tkun int. Man mhux qed immaqdar ġieli daw il-competitions ħarġu nies ta' ħafna talent fosthom Ira Losko. Naħseb exposure tajb. Però dik exposure naħseb. Iva, però dik il-kick. Ikun ma nfittix dik it-tip ta' exposure, sempliċi raġuni mhux dak l-iskop tal-mużika. L-mużika mhux qed biex dik mhux tellieqa. Le, naqbel. U balek toħodha bħala exposure tgħid isma' jaħan nitempju aħna minnija tagħna tal-poplu. Il-ħsieb tiegħi kien mhux biex nirbaħ jew biex nikkompeti, ħankun xa. Però se niġi fiha il-Filippina, il-programm ma rajtux, però rajt intervisti magħha wara, eċċetera.
she was in very high spirit, kemm ħadet pjaċiri, kemm kien hemm maqda bejnietna faħret il-kantant, ġifieri għal darba oħra nerġgħu. Xi ħadd jieħu għalih għal ħadd ieħor. Għax mhux hi. U fil-flebda imma komplenjati. Spiċċa tagħmlet ħiddi iktar bli għamlu. Eżatt, għall-exposure. Għaskon naf minn Għall-exposure. Eżatt. Però wkoll nerġgħu il-punt li semmejt inti fil-bidunet. Mhux hi ħadd ieħor iddeċieda li di għandha tieħu għalija u da. Issa però intom bħala mitħla tal-mużika, tħossukom komdi ġo dal-pajjiż li tistgħu tiktbu mużika li tridu forsi li naf toffendu jew jien naf tqajmu ċertu awareness. Mingħajr ma jkollok ċertu konsegwenzi. Ment li ma semmix politika jew issues feds li bħalissa jaħarqu. Le, ma once again. Hekk tagħmilhom ikollok. Da iżda kif need. 100% jkollok. Pereżempju fil-Iraq, ta' Saddam Hussein kellek ħafna freedom of speech. Jekk ikollok pereżempju band rock, kien ħallihom. Ħallihom ikunu b'xorhom twilu jibsu flok tal-metalleka, però jrid ikollok diska daħħal lilu. Partu mill-pakkett. Fuq din kien hemm iċ-ċensura fi aħna dejna minnha. Bħala grupp, aħna kellna diska live, l-ewwel waħda li għamilna immaġina. U din live tismakka n-nuha kollox, konna metafora kontra l-abort, spieċi u kellna l-video juri l-għodda tal-abort. Li jisih l-abort bieċi, mux qed jorik qed jagħmel l-abort, jkun infima. Tajjeb, u taħannija insomma biex tidher fuq il-kanal partikolari, u għart li din hija political motivated, il-song, għart li missa san tal-laħi, l-eke, u ma tal-laħwiex, di man daqqeċ live, kull man daqqejni fuq il-YouTube, bija man daqqet kważi mkindi fuq il-radio. Ma ċettawx li doqquwa. Ma ċettawx li doqquwa, minħabba l-fat li din għanda referenza għal-edu għek kontra l-abbor. Fil-mużika dejjem kellek din issue, Imma grav. Ġifieri jekk nieħdu fil-90s, kellek kampanja kontra l-mużiċisti rock li anka ċertu nispeċċaw b'każijiet il-qorti kriminali, gruppi bħal Judas Priest, per eżempju, spiċċaw b'każijiet kriminali għax sempliċiment xi ħadd kienet jisma' l-album tagħhom waqt li għamel suwiċidju. Jidaw biħħu miljoni ta' albums. Għax wieħed mill-ixtaħ inserta qed jisimgħu u għamel suwiċidju, li fid-diska ma kien hemm mebda referenza suwiċidju li forsi by implication. Ġidi ċensura fil-mużika dejjem kienet, u naħseb parti mir-raġuni li l-mużiċist huwa tip ta' persuna li ħossu liberu iktar, li itawwal il-siruna iktar. Għalix m'għandix intawwal il-siruna? Żgur, le. Ejdi x'inhi arti, ġifieri pittur jista' jpinġi tara xaħat, per eżempju, fil-pittura tiegħu u tinbih din xarti, u jiena ma nistax ngħid tara xaħat fil-mużika. Emma, sejt, xipinġilek wiċċi rasu maqtuħ, per eżempju. Jew, per eżempju, fi żmien ir-raxximent, kien hemm minn kwatri, rasu stess. Jew jitfalek il-papa. Fil-verità m'hemmx ħaġa. Le, u mhux hekk ħafna drabi min qed jiġġudika u stess ma jkun qed jifhem xejn, pereżempju f'każ li kien hemm l-Amerika fil-90s li kienu qed jippruvaw jiċċensuraw ħafna diski heavy metal, kienu għamlu storja kbira bid-diska Under the Blade ta' Twisted Sister. U għamlu balla ħajsi li dirja fuq is-sadomasochiżmu. Da, ma stidnu lil-Disneyder il-kantant fis-Senat biex jagħmel każ kienet ħaġa kbira dak iż-żmien. U da għamel każ li dik id-diska hija fuq bniedem sejjer operation. U meta jispjega ħilek ovvja li jekk tisser mhux sadomasochiżmu, għal disieħbek il-ser jagħmel operation u ktib diska Under the Blade isimha magħha taħt il-dak. Imma di kien hemm il-mara tal-Gore insejx x'kien jisimha Tiffany Gore minn għalija. Kien bida tiċċensu u dak l-argument li għamel għal nies li qasbis kapaċi jifhmu li d-diskija fuq hekk mhux fuq hekk ħanafdawhom jiċċensuraw u ħaġa oħra fuq iċ-ċensura, il-meħħa tafda li iċ-ċensuraj. Meħħa jkun, meħħa jaqta' l-linja. Ejsna ġajna l-Inkwizizjoni jaqtalek rasek, għax. Mela, xi ħaġa oħra wkoll għax dej ovvjament għal freedom of speech mhux Malta biss teżisti.
L-imbierek Julian Assange li kien qajjem fjask sieħ meta kienu arrestaw daqdu arrestat sal-lum jiġri minn posta l-ieħor insomma ħabsa l-ieħor. Taħseb għax aħna ovvjament naraw pajjiżi naf Nord Korea, Ċina u daw il-pajjiżi bħala li oppressaw il-freedom, però da għax kixjef x'kien għaddej insomma minn taħt mill-gvern, ta' spiċċa arrestat ukoll. U ġew l-Ewropa. Voldi taħseb li fil-verità forsi iktar kif imbijawha li taparsjaw il-libertà. Le, fil-verità jekk tara pajjiżi ħanajtek minn barra l-West, il-biżija ħafna kbar għal-mod tal-kelma. Jien semmej ċertu ismijiet illum. Kieku għamilt l-istess ħaġa 100%. Nord Korea ġaqla ċeba ħadida. Għasam minna program. Kull virus. Kiku illa mejt jizgur, t-dalli aħna. Le, ġiri relattivament ma pajizi ħanajtek dittatorjati għanna ħafna iktar. Pero demokratija. Sejren l-luri. You have to fight. Titħagġa li titmantnija. Titmantnija ħat titlaq assolutament u tiġi. Nġildu għalija biex neqpaw għal-mjanu ikonna dilli għana sissa. Għal-kem tifna minna. Nemmen li tiġġilet għalija billi dak li għandek, dak li temmen vera, tajdu, ma tħoċ tibqa. Eżat. Għax jakkad għot t-ċensura li l-għek nifsek. ħafna nis issa daħlu bizza, għal-kem għanna social media l-lum, sajt li trid. Għandek ħafna affarijiet, platforms, sajt li trid. Għabel, kull ma kellek il-television. Platforms għanna kiku. Kem trid, imma n-nis jibżaw. U jekk, per eżempju, tajdu għandaħlek l-qorti, jen-nis, jitwerru. Jitwerru, u dik hija l-arma tal-politikant. Li daħlek l-qorti. Għax jaf, l-qorti taħodlok. 5-2-10. Għalih hija parti mill-loba. U għalih interruption f'ħajtek. Interruption f'ħajtek. U nix jitwerru. Jitwerru, letteralment jitwerru, s-sabem pi waħna, meta talla għanna l-qorti. Jenna sena zat, sena għanna u sena. Għaddejn da, sena għaddejn, avokati, huma użaw l-istat, il-polizija, u għahna għaddejn ħarsu. Raġun jimma jew m'għandniex, għaddejn ħarsu. Apparti kieku ma tkunx bnina msaħtek il-ħesel mentalment. Let's go. U kak ma tkunx finanzjament msaħtek. U li fċertu każi dejjem hemm teddida tal-ħabs. Għax jekk m'intix kriminal, għal-kriminali jaffi xi darba wara ħajmur il-ħabs. Mek mhux kriminali hekk hemm 1% ċans, ibża. Mhux hekk. Issa biex inkomplu wkoll daqsxejn fuq il-libertà tal-espressjoni hemm fuq dina fuq li ma naqblu xina inti. Ovvjament senta ilu faqqat il-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja. L-Ewropa ħadet. Laqqas jena għet naħseb ma naqblu L-Ewropa ħadet stand. Pens ħadajt għaxan tal-lag l-qorti, ja? Mala, mux hekk. Fuq l-Ukrajna, emma fl-istess ħin mbagħad bdew is-sanzjonijiet kontra r-Russja fosthom jien fis-sens l-iktar waħda li tolqot lili għalija personali li daw iddeċidew l-Ewropa li kull media outlet Russa ma tistax tara ħaġa l-Ewropa. Voldri jisu ma nafx in-Nord Korea ma tistax tara l-BBC, CNN u hekk. Allura aħna daw, mux għatax fl-axħar mill-axħar, mux kolħat jisma mbagħad li jridu jiddeċiedi. Ħana jgħalix ma naqbix miegħek. Il-libertà tal-kelma qiegħda għaċ-ċittadini. Jekk għandek għadu fi gwerra, l-għadu ma teħx il-libertà tal-kelma. Ġifieri jekk Putin qabad invada l-Ukrajna u qed jeddet pajjiżi oħra, plus li milux intervista ta' Keir Carlson għallu minix ħan invadi il-Polonja, meta da qal minix ħan invadi l-Ukrajna. Ġifieri da qed jilablek bl-imħuħ waqt li qed iwaddablek il-bombi. Le, da kumbat jien għalija bħala ċittadin u għannis ta' madwar il-libertà. Jena ma ċansalax kull media. Jien l-Italija ma ċansalax il-media, jien l-opinjoni tiegħi. Imma fi gwerra kif qed jgħid. Konsegwen il-linja il-violenza, kieku Putin ma nfadix l-Ukrajna, kont naħsibha differenti. Imma once li bdejt uża l-violenza, mbagħad hemmhekk jinbidlu r-regoli. Però aħna bħala Ewropa ma nfadajniex pajjiżi. Kamal ħalaq. U l-Amerika ma tinvadix pajjiżi. U l-Izrael mhux tinvadi pajjiżi l-Izrael unħallu għaddejja.
bil-medja Ma tagħha. dak l-ħadu tagħna, mhux il-tiegħek għad iċ-ċensura, tiċ-ċensura l-ħadu tiegħek. Ma qed tiddefinixxi L-ritnejt hawnhekk ma l-Iżrael mhux qed jattakka l-Ewropa. Ma jiddeklar Palestin. Mhux l-Ewropa, le Putin ħarstu fuq l-Ewropa. Ma l-Ewropa, ma l-Ukrajna mhux l-Ewropa laqas. Mija parti. Ma mhix parti mill-Ewropa. Mhux fl-EU. L-Ewropa mela. Le parti mhux parti fil-EU. Ma ġifieri l-ritnejt. Le anke Iżrael parti fil-Ewropa għandu. Le, l-Iżrael Middle East. Le, Middle East, ma- l-Iżrael L-Eurovision ukoll parti. Għalhekk qed l-Iżrael fl-ebda ħin ma tafaħarstu fuq l-Ewropa jew għeddet l-Ewropej. Putin qed jeddet l-Ewropej. Ma radix. Imma jeddet l-Ewropea xejn l-Ukrajna da. Le, qed jeddet anke l-Polonja, l-Latvja, hija ċara li ħarstu fuq l-Ewropa. Speċi it's an enemy state, da mhux civilji, da mhux bniem bħalna għandu dritt tal-libertà ta' kelma, dan huwa enemy state. Inti taħseb li tista' tmur ir-Russja u toqgħod tgħid kontra Putin, taħseb qed jaraw il-BBC r-Russja u CNN ma naħsibx. Forsi ta' dak il-Carlson forsi jaraw. Anka dak il-Carlson qatt attent. Kif jitkellem, tajjeb ma nafx qatem irieħ, x'rajtu. Jiena d-demokrazija nemmen ħafna fiha, però wieħed għandha weakness id-demokrazija li meta qed fi gwerra min mhux demokratiku għandu vantaġġ. Demokrazija hija ħafna iktar toħodlok proċess twil trid tgħaddi tru l-Parlament il-proċess. Taħseb tant li l-Ewropa għandha raġun fuq din l-issue. Jew da ħadd mu kapaċi mbagħad jirribejt jalura. Dali qed jgħid Putin. Jiena li janka ribejt bil-kliem, meta inti qed tattakka bil-bombi, I mean. Ma hawnhekk mhux jitfa' bombi fuq li huwa ngħidu ġewwa pajjiżi Sissa. Mhux jitfa'. Jiena għalija kif jgħidu mhux qed jitfa'. Jitfa' għadhom forsi mhux bombi, però nies li għali lej Putin għadhom kemm ħakjaw it-Times, provaw jagħmlu denial of service lej it-Times. Jidan qed ngħidu ġurnal Malti li qasbis għandna problema. Mhux biss kienu attakkaw anke tal-gvern. Għandhom lista, għandhom il-Times ġviri l-ewwel, u ma tiegħidu ħajkomplu customer service ma nafx. Tiġa attakkawhom. Daw qegħdin fi gwerra magħna, daw il-mindset tagħhom. Hija aktar għall-Ewropa mhux. Attakkaw l-għadda Malta mhux xajta. Daw għawla l-page. Allora dan intuħ il-freedom of speech l-għadu tagħna. Jien fuq il-freedom of speech għandi naħseb. Asnaf kemm il-darba smajt. Ifhimni da fl-aħħar mill-aħħar. Hemm ukoll Maltija tmexxi li hu that we have to defeat. U naħseb dik il-problema. Defeat Russia at all costs. Naqbel. U jużaw l-Ukrajna, ovvjament, għax aħna l-Ewropa tuża l-Ukrajna biex jqogħdu jiġġieldu l-gwerra. Jien naħseb anke l-argument. Huma Russi li. Jien naħseb hawnhekk jidħol l-argument. Ta' li jenna qed jaraw għadu. Kemm għadna neutrali minħabba Mezzola. Jien għandna l-argument ieħor, jien nibża li din hija history repeating itself għax Hitler l-istess logħba kien jagħmel. Jinvadi l-daw, mbagħad ħaneqafaw, mbagħad kulħadd biex jikwitaħ ngħidlu ma dakx, mbagħad meta jasal saw wara li kwita kulħadd jasalna oħra, mbagħad fl-aħħar. Imma nagħtu mhux hekk għamlet kont l-argument li nagħtu ħadet daħlet 5 pajjiżi li mhux suppost daħlet fihom għax kien hemm xi trattati bejn ir-Russja u daw il-pajjiżi li mhux suppost jitlu fin-NATO ħanejtek. Xorta, ġifieri għax Putin ma ċettax is-sovranità tal-Ukrajna li tidħol fin-NATO. Imma n-NATO tiddefendi mhux tattakka. Però dak kien hemm ftehim meta kienu ntaqgħu Gorbachev u Bush. Kien Banks ma nafx hekk dak. Li daw ir-Russja kienet ħaċċed il-pajjiżi kollha li kellha biex jieħdu l-indipendenza bil-patt li daw ma jidħlux fin-NATO. Bdew deħlin. U mbagħad kien laħaq Jelsin minn flodu fil-għaxija fis-sakra kien hu bieħ l-assi kollha tal-pajjiż b'xejn u ġab ir-Russja rkub tiegħha. U daw daħlu pajjiż wara li ħorġu NATO li ma kellhomx jidħlu. Issa fiex waslu bil-Malti ma sormu mar-Russja mal-Ukrajna. Għallhom għallhom daqshekk. Għallhom daw mhux ħajtlu. U minn hemm jisabdiet li ħorret jibqa' jidħol fin-NATO. Tgħid li għandek argument valid, tgħid li ma kien dipendenti da mhux jagħmel li jrid. Imma ifhimni mbagħad ma tistax naħseb jien tagħmel ftehim u tiksru ċuqpum
Minar konsegwenzi Għanna naqajin kisru ħafna ftejmi minar ma tfaqqa gwerra. Alla ħares, ġifiri, il-ħistri ta' pajis ma daqax tinkiteb minn meta mill trattat, jitqattaw trattati, jinkitbu għahra. Ġema alla ħares kull minn għamel trattat li by the way li ma kellhom xaż l-oħra, għax kieku kellhom jibqgħu fis-Soviet Union, ġifi mhux qed ngħidu trattat li sar minn fi free will, ħanajtek. Jekk għandu kun hemm konsegwenzi l-iktar finanzjarji, ma mux... Jena di xorta nara, daqxien għanfir, u dejna għandek għaxiex, mela ma' Russja mxejna briga, u ma' Izrael nimxu briga differenti. Għalfen ma' l-ċensurawx, per eżempju, il-West, l-Izrael, ħanajdu għek il-medja taħħa, palma minna l-istess ma' Russja, minħabba l-invażjoni li jem fil-Palestina. L-ewwel. Għaxek raħġib l-argument, għamen jedlek l-argument, li l-Izrael, l-Palestina hija l-art ta' Izrael, per eżempju. Għax dal-problema kam ħatmu l-lum. Le, ma stenna, ma bat jek noqgħod. Għax ma ħamorru għana marru l-Ukrajna kien parti minn Russja. Le, jiena nara l-Putin differenti għax Putin qed jattakka pajjiż Ewropew. Niċċensuraw is-Sudan ukoll għax palissa s-Sudan u South Sudan hemm problemi kbar, niċċensuraw il-Yemen. Ma lex ma niċċensurawx l-invader dejjem. Il-kull invader, għalfejn niċċensuraw il-Nord Korea mela l-ura, għax parti mill-Ewropa di. Aħna ma niċċensuraw ma nixtrux minn Nord Korea. Hemm is-sanzjoni? Hemm is-sanzjonijiet. Qed ngħidu mhux. Mhux ċensura x'inhi. Iva ma. Element ta' hemm kien ħadd ma jazzarda jsemmi sanctions li ma nixtrux mill-Iżrael. Esko, semmija. Għandu kun il-bieraħ jew illum il-qorti ta' Holland għatat xi sentenza li ma jistgħux ibijaw xi xogħol Armamenti oraj. Ma r-Riga mhux l-istess. Ir-Riga mhux l-istess. Mhux l-istess. Ir-Riga qatt ma tkun l-istess. Ma qed nitkellmu fuq bażi internazzjonali. Ir-Riga qatt ma tista' tkun l-istess għax għandek pajjiżi ħbieb, pajjiżi mhux ħbieb. Ġifieri jekk qed nitkellmu fuq il-libertà tal-kelma f'Malta, għandek il-gvern għandek il-ħierarkija ta' Malta, però fid-dinja m'għandix ħierarkija, m'għandix gvern tad-dinja. Qed inġi ma tistax timxi l-istess, għax dal-pajjiż ħabib ma dal-pajjiż, x'għadha tiċċensura sieħbek, qed tifhem ġifieri ma tidħol real-politik hemmhekk, speċi issa x'toqgħod x'għamlu is-Saudi Arabja niċċensurawha u l-Yemen u l-Iran. Ċensurajna l-Iran iċċensur waħda noqbis. L-Iran. Imma mhux kull orajt l-Iran iva, ma mhux kull pajjiż. Loba ċessa x'eżempju anke s-Sawda. Loba ċess. Kienu qatlu dak il-ġurnalist. Ġurnalisti, daqskam għatru ġurnalisti Izrael. Foldri daw jisu donnu ħadd jien nafhom bat eżempju tgħid li vera x'aħna naraw tagħna l-Maltin imma qatlet ġurnalista li huwa ħażin 100% u Malta. Ovvjament tlajna l-ġol Ewropa tlajna di, però l-ġurnalisti qatlu postijiet oħra mbagħad. Skur Iżrael kemm ma jkunux f'pajjiż demokratiku li mhux qiegħed fi gwerra. Mhix ħaġa komuni li nqatlu l-ġurnalisti. Ovvjament, alla. Mbagħad mhux speċjalment għandek pajjiż daqs Malta, ġifieri waħda tiġi preżentazzjoni ħafna ta' ġurnalisti. Ġifieri l-Iżrael jaqatlu ħafna ġurnalisti, però hemm gwerra. Qed tifhem hemm differenza, ma Malta. Però alla ħares, immaġina dawk il-ġurnalisti li qatlu Iżrael kieku qatilhom ir-Russja qatluhom ġol Ukrajna x'kien. Bla dubju, r-Riga differenti. Ir-Riga totalment. Ir-Russja għandek ħafna ġurnalisti Russi l-ħabs. Użgu. Għandek Navalny pratikament. L-Ukrajna tafaw il-ħabs il-pro-Russians? Imma dak huwa membru ta' enemy state f'pajjiżek, jekk hemm f'timpa dik inta dritt tiddefendi ruħek, dik imbagħad huwa dritt fundamentali. Ejja ngħidu li ġustizzja mawjum kien fid-dinja, ġifieri dika il-punt. Però fuq bażi internazzjonali ma sax tħares li bl-istess mod bħalba lokali. Ġifieri li nagħti id-dritt lil Malcolm Sejkel mhux l-istess bħal nagħti id-dritt il-Putin. Putin huwa leader ta' enemy state. Issa għaltajt l-Izrael forsi mux għat nimxie fair enough, pero ma stawx qablu ċittadini bejnietna ma bniedem irrid joqtolna, dak qed jagħmel. Mela, issa l-aħħar domanda il-ħin għaddienna. Taħsbu f'Ġunju li ġej ovvjament hemm l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jidher minn servej wara l-ieħor ħajkun hawn rekord ta' nies li ma jridux jivvotaw. Min għal ħaġa u min għal oħra. Taħsbu li l-issue tal-freedom of speech ħatkun ukoll
qed taffettwa n-nies kif ħajivvotaw fis-sens jidhru minn surveys għal minnu barra minn Malta wkoll u anke hawnhekk għax naħseb l-ewwel darba li l-aħħar survey qed juri li hemm 11% tan-nies ħajvotaw partit żgħir. Issa u Arnold Cassola jew Norman Lowell jew whatever, imma partit żgħir. Naħseb ħanaraw xi kambjamenti għax in-nies fl-Ewropa kollha naħseb iddejqu ukoll bdil il-political correctness ma tista' titkellem fuq xejn. U kważi jekk inti titkellem fuq xi ħaġa awtomatikament jittimbrawk il-moda hija far-right. Wadri jekk titkellem jien naf għax il-pagi mhux iservina għax qed inġibu ħafna ħaddiema barranin, ma inti far-right. Jekk tgerger għax jien naf inti l-ħaddiem Malti li taħallas it-taxxa kollha u jiġi barrani jħallas bil-5% tas-sinjuri daw qed ngħid mhux il-ħaddiem normali. U li għax int kontra l-barranin u da. Mela far-right. Taħseb li daw l-affarijiet ħajaffettwa fl-aħħar mill-aħħar fil-votazzjoni ta' Ġunju fl-Ewropa kollha mhux neċessarjament f'Malta. Is-sentiment fl-Ewropa ma nafx x'inhu, nkun onest ma nistax iwieġeb. Malta naħseb hawn vejkum enormi. L-estremizmu meta jikber, meta jkollha staċ-ċentru. Mhux hekk. Ġifieri meta tara estrem xelluk lemi whatever, it-tort huwa dejjem taċ-ċentru. Sinjal li intom fallejtu. Qed tifhemu n-nies biex jipprotestaw idu risposta. Ma nafx to what extent jista' jikber Malta x'ħafna nies għadhom bil-mentalità tal-partit, eċetera, li f'dal każi ħaġa tajba xi l-estremizmu ma jogħġobniex. Ma adekwat. Però adekwat mhux jivvotaw. Iktar. Iva, però dawk ma jfissirx li ħaj. Però ngħid dawk jivvotaw. Mhux kwart. Ngħidu jivvotaw, dawk mhux ħajvotaw l-istess. Mhux hekk. Qed tifhem? Però ħaġa interessanti, meta kont kontestajt elezzjoni mal-Alternattiva Demokratika kont innotajt fil-counting hall kemm aħna konna nirtu voti minn ta' Norman Lowell. U kemm ta' Norman Lowell kien jirret minn tagħna. Alla volja partit ta' xelluk u partit tal-lemin letteralment opposti. Però n-nies ħafna nies kienu jarawhom bħala risposta lej ċentru. Ma jinteressawx jekk hux lemin jew xelluk. Però jista' jkun għax dejn eżempju. David. Għax apparti hekk, però jien ovvjament iktar nċaqleb lej ir-right qatt ma ddejjaq ngħidha, però iktar ma jgħaddi żmien u mbagħad ġieli meta tibda titkellem ma' nies issa again mhux in-nies li jkunu estremisti l għana ħawqa oħra. Fil-verità jkun hemm ħafna common ground. Eżempju jien billi jiena nxaqleb lej ir-right. Ma jfissirx jiena li favur li s-sistema eżempju kif qed ngħixu ġol għall-pajjiż li erba' tikbar jagħmlu li jridu u l-middle class jekk imur jiftaħ tieqa jalqu, jew hekk ikollok negozju żgħar joqgħod jibgħatulek hekk u hekk waħed ieħor jagħmel li jrid. Voldri dik xi ħaġa mbagħad qisha tax-xelluk, li x-xelluk qed jaqbeż għaż-żgħir. Voldri jekk tara hemm ħafna affarijiet inkomun, forsi l-iktar naħseb li ma jaqblux jiena fuq l-immigrazzjoni, naħseb dik li hija issue totalment differenti. Nem, ħafna iktar ta' ħafna. Però naħseb il-thinking process huwa differenti. Għandek konservattivi kontra ma naħseb dik ġiet issa u taħwida f'kollox kollhom kien fis-sens għandek fazzjonijiet anke ġol partit iż-żgħar. Eżempju jiena right wing, però jiena minix kontra eżempju l-libertajiet ta' naf. Ma l-libertà mod. Meta tnajdu right wing u left wing qed nitkellmu fuq żewġ umbrelli enormi. I mean, teknikament kemm Churchill u kemm Hitler kienu right wing. Jekk kien right wing Hitler? Kemm għax Hitler nationalist kien jgħid li kien. Le Hitler taħt. Imma għax huma umbrellas tantu ma kbar. Mela. Jien efemni, jiena naħseb illi l-ewwel nett ħajkun hawn numru ta' nies illi mhux se jivvotaw, però żgur illi ħajkbru l-partit iż-żgħar. Qed jidher ċar iktar minn hekk ma jistax ikun illi l-partit iż-żgħar ħajieħdu bid-darba ħajieħdu aktar voti mill qatt ħadu qabel. Jien naħseb li tliet kontestanti li huma l-iktar preferiti għandek Sandra Gawxi, għandek il-Cassola u għandek il-Norman Lowell. Jien naħseb illi
għalija Kassola naħseb għandu jieħu minn dawn it-tlieta fil-fema tiegħi bħala vot l-iktar minnhom it-tlieta. Naħseb l-iktar wieħed li jiena ħanejtek navviċina mal-idea tiegħu pro-ambjent u fl-istess konservattiv. Jew xi ftit konservattiv. Għandu l-bilanċ ħanejtek. Normal l-ewwel min-naħa l-oħra ħajvotawlu fis-sens ta' protesta, paċert, u Sandra Gawċi l-istess għal-woke din. Ħajvotaw, l-naħa tal-woke, li ħajvotaw l-ġviri. Però naħseb illi fil-verità bejn l-ewwel u bejn Sandra naħseb ħajaqbżu Kassola li mhux fier fil-verità, imma x'in-nies iridu jivvotaw sens ta' protesta, naħseb iktar jażlu l-ewwel minn dawn it-tlieta mbagħad. Jiena personalment jekk ħanivvota vot ta' protesta, ħanivvota l-Kassola u r-raġuni għadi l-kampanja tiegħu da flok bħal kulħadd ieħor għamela slogans u parties u messaġġi, għamela tilhom niżel il-qorti u jirrapporta lill-istituzzjonijiet. Ix-xogħol li l-oppożizzjoni mhux qed tagħmel. Imma if you want to have a freak, Kassola mhux freak. Ġivar ħad ibbota l-Kassola, jekk tibgħat xi l-Ewropa. Jibgħat freak biex idaħħaq il-normal l-ewwel imbagħad ħajba. Jew in-naħa l-oħra, jew l-estrem ieħor. Rosandra ma żewġ li lejdi mhux ikkonsidrati bħala. Imma għandek ġabra ta' nies li huma woke. Qed jiġlu warajja di. Imma inti tittara l-persuna li ħajkun hemm qed tifhem. Imma qed tirrappreżenta di. Qed tifhem li ġifieri għandha numru qed tixbed il- Ovvjament. Għax both sides qed jiġbdu dawn. Tajjeb l-extremes. Norma qed tiġbed l-extreme minn hawn, u di qed tiġbed l-extremes minn hawn. Però naħseb imma fil-każ ta' Normello huwa extreme right tal-extreme right. Għax tara pempju l-Gert Wilders tal-Olanda. Imma Sandra żgur li extreme tal-extreme left. Ma naf. Di tgħidlek l-abort pereżempju jagħmlu kull min irid. Differenti. Pereżempju, jagħmlu min irid din għal kull raġuni, pereżempju, għaletu f'staġun Mallija. Imma once again, l-abort jiġi left jew right, għandek ġiex kapeb. Imma naħseb iktar il-libertajiet tal-left. Imma ġifieri għandek ġiex kapeb kbar li. Però li qed jgħid l-ewwel fis-sens, Robert. Skont min ikun għax fil-verità anke l-ewwel jaqbel ftit 50 każi biss ma. 50 każi, ma din ma l-oħra kollox, voldri. Jekk ma tgħid fil-għodu. Eżatt, daqshekk. Tal-ewwel, però fil-każ tal-ewwel qabeż linja meta qal wara li jitwieldu. Sasija wara li. Qal wara li jitwieldu l-ewwel. Fil-każ ta' diżabilità, fil-każ li ma jismajt lilu jgħidha, sasija wara li jitwieldu, hemmhekk. Iva, ma ħanilek. Sija qabel jitwieldu, sija wara li jitwieldu, sija qabel jitwieldu, differenza. Differenza. Allura mhux ġimgħa wara, għax mhux ġimgħa wara, x'differenza. Għax mhux ġimgħa wara. Jew xahar. Le, x'konxu, biex ħajkun konxu f'ġimgħa wara. Però Le, għarajt, mela differenza li imqabbad mal-kordun, ħareġ barra u qabbad mal-kordun qiegħed ġewwa. Le, ma li rrid ngħid, mhux ħanħof l-argument, l-abort huwa komment komplikat ħafna, ma li rrid ngħid li hemmhekk nagħmlu qabeż linja li ħadd ma qabeżha. Però ifhimni, speċi. Però taf x'inhi l-punt, I mean, Norman l-ewwel jaċċettaħ biss jekk ikun da ħajtwieled u jmut wara ftit jiem. Għax hija hawn dik ma nafx kondiċjoni. Issa fil-verità daw hawn min jaqbel li ta' 9 xhur qabel jitwieled tista' tagħmel abort. Healthy baby, da voldri ma li joħroġ daħ jgħix normali. L-abort ikun differenti, ġi twellet unba b'dak il-każ, ma jkunx abort. Għattaw biċċiet. Li speċi tħalli xi ħadd. Le, ifhem, ma nix nidħol fis-suġġett tal-abort, però jien fuq l-abort m'iniex clear bħalma jiena fuq il-libertà tal-kelma, però fl-opinjoni tiegħi fl-abort l-iktar li għandha fejn għal-linja hija li ma nafx fejn eżatt tinqata, però kemm hija early l-pregnancy. Għalija hemm differenza bej 1 month, 2 months u 6 months, 7 months. Jekk għandha tinqata' linja x'imkien nemmen li hemmhekk trid tinqata' linja. Li jkun hemm linji gwida sura. Mela, nirringrazzjak ħafna Robert għal kont magħna x'għaddejna naqra. Tkellimna ħafna fuq il-libertà tal-kelma, però ovvjament tkellimna fuq affarijiet oħra. Nirringrazzja lilek ukoll Mario. Tal-li kont inti bil-first dejjem hawnhekk. U nirringrazzja t-telespettaturi u nħeġġixkom biex il-ġimgħa d-dieħla terġgħu tkunu magħna. Grazzi ħafna.